L-ex-chairman tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb Mark Camilleri ma nstabx ħati li insulenta u għeddet lid-deputat Rosjen Kutajar. Il-każ kien ġie mressaq mill-Pulizija wara li Rosjen Kutajar kienet resqet ilment kriminali dwar post fuq Facebook miktub mill-awtur illi fih Camilleri akkuża li kodarda, diżonesta u korrotta. Hija qalet li l-qorti li ħasset li l-awtur kienet dida bħajjita permezz ta' dan il-post fuq il-medja soċjali meta kiteb li kien se jsir l-arħmar il-lejl tagħha u ta' ħajjita sakemm ma titlaqx mill-politika. Rosjen Kutajer kienet qalet li dan il-klim ta' Mark Camilleri kien ikkaġunala biża'. Mark Camilleri min-naħa tiegħu kien qal li l-kontenut tal-konversazzjonijiet fiċ-chats li ġew żvelati minnu wara li Kutajar kienet f'relazzjoni intima ma' Jorgen Fenek, l-istess negozjant li bħalissa qed jistenna l-proċess dwar il-qtil ta' Defni Caruana Galizia. F'sentenza li ingħatat it-tnejn filgħodu, il-Maġistrat Simon Grech eżaminat il-liġi li titratta r-reati ta' teddid u insulti. Il-Maġistrat qalet li r-rapport ippreżentat minn Kutajar ma jaqax taħt il-liġi li ġiet kwotata u ċ-ċirkustanzi ta' dan il-każ kif joħorġu mill-provi mogħtija bl-ebda mod ma jaqgħu fil-parametri ta' dan ir-reat. Kien għal din ir-raġuni li l-Maġistrat Grech illiberat lil Camilleri mill-akkużi. L-avukati Edward Gattu Mark Vassallo assistew lil Kutajar, l-avukat Joseph Mizzi assista lill-imputat.